Sbaret naf li mkien mulej, keltek imqazza, f'qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek maj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarin twulej, hemm jintejx Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Giuseppe u Ester Vella. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti jerġajt waqqaft id-dinja imġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla l-fidili tiegħek b'ferħ qaddis u għati jena bla tmiem lil dawk li inti ħliest mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien l-Apostli u l-aħwa li kienu fil-Ludija semgħu li l-pagani wkoll kienu laqgħu il-kelma ta' Alla. Għalhekk meta Pietru tala Ġerusalemm, dawk li jridu jżommu ċ-ċirkonċiżjoni bdew jaħduha miegħu u jgħidulu: int dħalt għand nies li ma għandhomx iċ-ċirkonċiżjoni u kilt magħhom. Imbagħad Pietru qabad tifissrilhom kollox ħaġa b'ħaġa u qalilhom: jiena kont qiegħed nitlob fil-belt ta' Ġaffa. X'inkelli dera f'estasi. Rajt xi ħaġa nieżla mis-sema. Qisha li żgħar kbir miżmum mill-erba' titruf u wasal saħdejja. Bqajt inħares lejh sewwa u rajt bejjem tal-art b'4 saqajn, bejjem selvaġġi, bejjem li jitkaxkru u għasafar tal-ajru. U smajt leħen jgħidli: Pietru, oqtol u kul. Imma jiena għedt ma jkun qatt mulej, għax qatt ma daħal ġo ħalqi ikel profani jew imniġġes. Għal darb'oħra l-leħen mis-sema qalli: dak li Alla saffa int m'għandekx issejjaħlu mniġġes. Dan ġara għal 3 darbiet. Imbagħad kollox ittieħed mill-ġdid lejn is-sema. Sewwa sew dak il-ħin fid-dar fejn konna waslu 3 irġiel mibgħuta għandi minn Ċerasarija. L-Ispirtu qalli biex immur magħhom bla ma noqgħod nitħasseb. Miegħi ġew ukoll dawk is-6 taħwa u dħalna fid-dar ta' dak ir-raġel. U għarrafna kif kien ra l-anġlu f'daru, wieqaf qudiemu u qallu: ibgħat lil xi ħadd tiġib minn Ġaffa lil Xmun li jgħidulu Pietru. U hu jgħidlek kliem li bih is-salva int u l-familja tiegħek kollha. Kif bdejt nitkellem, l-Ispirtu Santu niżel fuqhom bħalma kien niżel fuqna fil-bidu. Ftakart imbagħad
fil-kelma tal-mulej meta qal: Ġwanni għammed bl-ilma, iżda intom titamdu bl-Ispiritu Santu. Mela jekk Alla tom l-istess don kif taħlilna meta imminna fil-mulej Ġesu Kristu, jien biex stajt inżomm lil Alla. Meta semgħu dan il-kliem siktu u bdew jagħtu glorja lil Alla u jgħidu: Mela Alla lil pagani ukoll tom l-indiema li twassal għal ħajja. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu: Ruħi għaċana għal-Alla, għal-Alla l-ħaj, ngħidu. Ruħi għaċana għal-Alla, għal-Alla l-ħaj. Bħalma żiela tixxennaq għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxennaq ruħi għalik u Alla. Ruħi għaċana għal-Alla, għal-Alla l-ħaj, meta niġi u nara wiċċ Alla, ngħidu. Ruħi għaċana għal-Alla u Alla l-ħaj. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni, iwassluni sal-glorja mqazza tiegħek u sal-irejjex tiegħek, ngħidu. Ruħi għaċana għal-Alla, għal-Alla l-ħaj. Nidħol ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla, ferħu għena tiegħi, u nrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla tiegħi, ngħidu. Ruħi għaċana għal-Alla, għal-Alla l-ħaj. L-umu birrif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Jiena r-rajiet tajjeb, jgħid il-mulej. Jien naraf in-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Tassew ngħidilkom, min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb, imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra, dak hu ħalliel u brigant. Imma min jidħol mill-bieb huwa r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ minn leħnu jisimgħu, u hu jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuħx. Din il-parabola għalilhom Ġesu, iżda huma ma fehmux x'ried jgħidilhom bija. Għalhekk Ġesu reġa' qalilhom: Tassew ngħidilkom li l-bieb tan-naċ huwa jien. Dak kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelejn u briganti, iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jiena huwa l-bieb. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi jisalva, u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq, joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej. Din is-silta iżjes li għadna kemm smajna tiġi eżattament il-bidu tal-10 kapitlu fejn l-Evanġelista San Ġwan jibda jurina il-figura ta' Ġesu bħala r-raj. Fatti din is-silta tiġi qabel is-silta li qrajna l-bieraħ fejn Ġesu l-bieraħ rajna
jgħidilna ċaru tont jiena ir-raj it-tajjeb. U rajna wkoll li eżattament it-traduzzjoni preċiża li juża San Ġwan mhijiex tant jiena ir-raj it-tajjeb, imma jiena ir-raj is-sabiħ. Għax din il-kelma ir-raj is-sabiħ li juża San Ġwan tiġbor fija kollox, tiġbor raj tajjeb, raj li hu ħanin, raj li hu ħsib il-merħla, raj li jħobb il-merħla, raj li jagħti il-merħla. Il-Vanġelu tal-lum eżies jippreżentalna lil Ġesu bħala il-bieb. Il-bieb li minnu innaċ il-merħla toħroġ u tidħol. Il-bieb jista' jaqfel imma jista' jiftaħ. Għaliex? Għaliex il-Mulej Alla jirrispetta il-libertà ta' kull wieħed u waħda minna. Mhux ta' bxejn il-bieb tal-knejjes tagħna, il-bieb prinċipali, il-bieb ta' kull santwarju, mhuwa xejn għajr figura ta' Kristu li huwa miftuħ għal kulħadd. Kulħadd jista' jidħol u kulħadd jista' joħroġ. Imma min jidħol u jagħmel esperjenza tal-imħabba ta' dan ir-raj, il-leħen tar-raj is-sabiħ, il-leħen tar-raj it-tajjeb, il-leħen tar-raj il-maħbub jarfu. U għax jarfu ikun kapaċi jimxi fuq il-leħen tiegħu. Ejjew nitolbuh din il-grazzja dal-għodu il-mulej. Li aħna l-koll li nagħmlu parti minn din il-merħla tiegħu. Li aħna wkoll spiss nidħlu f'dan is-santwarju u ngħaddu minn dak il-bieb. Ejjew nitolbuh biex kull darba li nidħlu fil-knejjes tagħna nagħmlu tassew laqa spiritwali vera miegħu. Biex hekk meta noħorġu u mmorru luna f'darna, dik il-kelma li jkun qalilna tkun il-kelma li tmexxina matul il-ġurnata kollha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Alla l-Missier għajjem il-mewt l-libnu l-Ġesu, ir-raj, it-tajjeb tagħna. Nitolbuh biex aħna wkoll ngħixu fih. Nitolbuk mulej għal mexxejja tal-Knisja li jieħdu sehem il-Ministeru tal-imħabba ta' Kristu bħala r-raj it-tajjeb biex ikomplu bħeġġa u bimħabba imexxuna lejk. Nitolbu. Inresqulek mulej iż-żewġ djakni Etienne Gilsin u Andrew Grima li nhar il-ġimgħa sejrin jiġu ordnati saċerdoti. Għatihom il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex jagħmel minnhom tassew saċerdoti skont il-qalb u r-rieda tiegħek. Nitolbu. Nitolbu għalina il-koll biex inħallu li jkun il-leħen ta' Kristu, ir-raj il-maħbub tagħna li jmexxina fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija inti tkompli turi l-preżenza tiegħek fil-familji kollha tagħna, partikolarment f'dawk il-familji fejn hemm il-biża', id-dubji, il-weġat, il-mart. Għati l-għajnuna meħtieġa il dawk kollha li jduru bil-morda tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Għatina mulej Alla li ninaqdu ħaġa waħda ma' ibnek Ġesu u li narfuh tassew bħala r-raj it-tajjeb tagħna
biex hekk nimxu warajh. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatina li tgawdi jilena ta' dejjem li inti tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġġetana il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed
lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dunubietna. Iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
عنوان يجديد للسيد السماء والأرض لله بالفرح كنتم أن يتردد الخير قانون المنعم يفرح المنتاني يفرح السجار كلها يفرح الأرض والسماء بالكبر المنعم لله بالفرح كنتم أن يتردد الخير قانون المنعم يسبح للاسم لا سفر تالرين للاسم يسبح الكويكب بالفيوري تالرين لله بالفرح كنتم أن يتردد الخير قانون المنعم حنان فوق الأربع بسبت الأواتيو حنفر القبر تلا ملكا تاليلين لله بالفرح كنتم أن يتردد الخير قانون المنعم Ruħi għacċana għalik u Alla ħaj. Kejjew nitolbu l-mulej biex dan il-għacċ iżomna marbutin miegħu. Iżom fina dik it-tfittxija. Iżom fina il-widnejn tal-fidi tagħna miftuħa ħalli jkun il-leħen tiegħu li jmexxina matul dan il-jum. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej, ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, hekk ukoll għatih li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ minn nuqqas ta' taħsir bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nselmu lill-Omna Marija u ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.
fil-maqdis ta' Pilu, infirxet